tasbu bis-swit il-ronfon. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum, George Farrugia se jdurinna dawra tajba mal-etimoloġija tal-kelma fixxa u fl-istess ħin se naraw diversi tifsiriet li ġġor magħha din il-kelma. Kif tisma' dil-kelma? X'tifhmu biha? Jew forsi tafu b'xi espressjonijiet idiomatiċi li fihom nużaw il-kelma fixxa? Bla dubju, il-kelma fixxa li tfakkarni fil-Bella Donna, logħba bil-karti tal-lob li konna nqattaw is-sigħat magħha kull nhar ta' Sibt filgħodu mal-kuġini fid-dar tan-nanna. B'mod konċis, meta fil-Bella Donna il-plejer li jkun imissu jinserta karta eżatt bħal karta li jkun hemm fin-nofs tal-mazz. Joħodha, jitfa' żewġ karti bl-istess numru wiċċhom il fuq u fl-aħħar imbagħad meta jingħaddu l-punti dawn il-karti ikunu jiswew punt kull wieħed. Importanti imma li l-plejer jgħajjat il-kelma fixxa u aktar kemm jinserta karti bl-istess numri, aktar aħjar, ħalli jkompli itella l-punti. Tlaqna nisimgħu l-ewwel parti dwar l-etimoloġija tal-kelma fixxa. Jidher li l-kelma fixxa ġejja mill-Franċiż. Hija ta' oriġini Franċiża, fish, u fil-Franċiż kienet tfisser dik il-metall x'aktarx kien ikun ġejja l-punta li kienet tintuża biex twaħħal xi ħaġa ma' xi ħaġa, twaħħal żewġ affarijiet flimkien. Tajjeb, mill-Franċiż daħlet fit-Taljan u fit-Taljan saret fika jew fixxa. U oriġinarjament fit-Taljan kellha t-tifsira ta' oġġett żgħir li jintuża biex jimmarka xi ħaġa, jew inkella biex iservi ta' sinjal għal xi ħaġa oħra. Xi ħaġa li sservi allura ta' sostitut għal xi ħaġa oħra. Kellha dik it-tifsira oriġinali fit-Taljan. Però ma' żmien saret tfisser pedina tonda li x'aktarx kienet tkun magħmula mill-għadam jew inkella mill-lavorju u kienet tintuża fil-logħba tal-karti Calabrezella. Kif juri l-isem stess, Calabrezella ġejja mill-Kalabria u ġveru mill-isem ta' pajjiż l-Italja, ta' belt naħa isfel tal-Italja, Kalabria. Imma aktar tard imbagħad tintuża l-kelma wkoll f'lob ieħor, fil-lob tal-poker u fil-rulett, tajjeb, lob li jintlab il-kazino ngħidu aħna, lob li jintlab għall-flus. U llum saru jagħmluha m'għadix tkun bil-fors tal-lavorju, jew inkella kif edna ta' xi metall jew hekk, illum saru anke jagħmluha tal-plastik jew materjal ieħor. Issa fil-Malti, it-tifsira fil-Malti skont id-dizzjonarji ewlenin din il-kelma fixxa għandha numru ta' tifsiriet, xi wħud minnhom forsi nismawhom ta' spiss, oħrajn rari tismagħhom. L-ewwel tifsira li jagħtu d-dizzjonarji tagħna, ġifieri ngħid id-dizzjonarji ewlenin għandek ta' Kulina u ġveru, il-dizzjonarju Malti-Ingliż u l-miklem Malti ta' Erin Saracino Anglot. L-ewwel tifsira li jagħtu hija ta' pedina ġeneralment tonda li tkun lixxa fuq iż-żewġ naħat u li tintuża fil-lob tal-karti jew fir-rulett. Mela allura hawnhekk hija imitazzjoni ta' munita. Imitazzjoni ta' munita. Issa fiha nnifisha ma tiswa xejn, ġifieri ma nistax naqbad din il-pedina u mun nixtri biha, imma fil-kuntest li fih qed tintuża tiswa u tissarraf fil-flus. Tifsira oħra hija, u allura hawnhekk issa naraw kif wessat it-tifsira tagħha, hija kull xorta ta' marka ħafna drabi tkun ikkulurita li tintuża f'ħafna lob. Lob li mhux assoċjat mal-flus, lob ngħidu aħna l-logħba tal-ludo. Jew inkella id-damma. Aw min ġifieri għalih fixxa fisser propju id-damma. Akkolina imbagħad bħala tifsira oħra jgħid jista' jkollha tifsira ta' mhux id-damma sħiħa, mhux id-dada sħiħa, imma dik in-naħa vojta ta' dada, għax aħna nafu li d-dada normalment ikollha numri fuqha jgħid. Li hija xi kultant id-dada fuq naħa minnhom ikollha naħa vojta. U meta tilab inti u tiġi fuq din naħa vojta ma trebħek l-ebda punt. Allura hemm l-idea li ma tiswa xejn din in-naħa. Erin Saracino Anglot ikompli ma' din it-tifsira fid-dizzjonarju tiegħu u jgħid dak il-wiċċ bla siwi, speċifikament dik in-naħa bla siwi ta' kaxxa
x'aktarx kienet tkun xi blokka tal-injam ta' xi kaxxa li titgerbeb fil-logħba tal-Faraboj. Issa skont Guido Lanfranco din il-logħba tal-Faraboj kienet tintlab fl-antik mit-tfal, kien ikollhom dina speċi ta' kaxxa, tajjeb xi kultant anke kaxxa ta' sufarini jew xi blokka tal-injam u fuq in-naħat tagħha din il-logħba kienu jiktbu sultan jew inkella bojja jew kastik. Ġifieri jekk inwadbu din id-dada u tiġi s-sultan jiena nkun nista' nagħti l-kastik, tajjeb niddetta l-kastik. Jekk inkun il-bojja jiena nisegwixxi l-kastik u jekk jiġini kastik nieħu l-kastik. Il-kastik normalment kien ikun xi daqqa hekk bidhom jew inkella Lanfranco jgħid li xi drabi kien jagħmlu maktub jisub xi joqda fit-tarf u speċi ta' jagħtu xi daqqa bih. Issa Erin Saraċinonglot jgħid li xi kultant dina l-ispeċi ta' kaxxa tajjeb ta' dada kien ikollha naħa minnhom vojt u allura ma kien bla siwi. U forsi minn hemmhekk per estensjoni ħarġet it-tifsira ta' xi ħaġa li ma tiswa xejn, bla valur. U għalhekk naħseb l-aktar li nużawha f'dal kuntest jiena fl-espressjoni ġejna fixxa, tlifna kollox. Jew inkella xi kultant ngħidu ġitu fixxa fis-sens ta' ma rnexxilux, għaffiġa. U kif għadna kif smajna, waħda mill-espressjonijiet l-aktar popolari hi ġi fixxa jew sapruħu fixxa, bit-tifsira ta' tilef kollox. U appuntu għalhekk tispiċċa fixxa, għax fir-reġistru tal-logħob il-fixxa minkejja li minnha nnifisha ma tiswix flus, jekk toħroġha barra mill-każino f'dak l-ambjent għandha valur u tista' tissarraf fi flus. Anke fil-Franċiż pereżempju, jekk tkun qed tilab il-poker, kapaċi jgħidlek jekk għandekx ħafna fix, bit-tifsira ta' ħafna ċipep li jissarfu fi flus. Fil-Malti għandna xi espressjonijiet oħra ħelwin bit-tifsira ta' tilef kollox. Ġieli smajtu bl-espressjoni tilef il-qaleb u l-ġbejna? Din l-espressjoni fiha wkoll storja interessanti. Il-qaleb huwa dak il-kontenitur, qisu offaċ kejkna, li fih tinżamm il-ġbejna. Illum il-qaleb issibu magħmul mill-plastik, iżda dari, meta r-riżorsi kienu aktar limitati, kien ikun magħmul mill-pjanta tas-simar. Li kien jiġri hu li kien jinqabad il-weraq niexef tas-simar, jiġi ffurmat b'tali mod li jifforma offaċ kejkna u wara il-ġbejna titpoġġa fiha. Madankollu, kif tistgħu tobsru, dil-qoffa xejn ma kienet tkun soda, anzi kienet tkun fraġli ħafna. B'hekk, jekk il-qaleb jisfronda jew jitkisser, missirietna kienu jitilfu wkoll il-ġbejna, għax taqalhom mal-art u diffiċli jsalvawha. Illum mela, xi ħadd li jitlef il-qaleb u l-ġbejna mhux biss ikun tilef dak li ma tantx huwa bżonn jus, iżda jkun tilef ukoll affarijiet li huma aktar prestiġjużi. Hawn ieħor b'tifsira simili u għall-musmar tilef in-nagħla. Niesna hawn ridu jfissru li għall-ħmerija, għal ħaġa li ma tiswa kważi xejn, spiċċa tilef kollox. Meta tikkumpara l-musmar man-nagħla, żgur li l-musmar huwa insinifikanti ħdejha. Għal xi ħadd li wkoll ikun spiċċa fixxa, tant li ma jkollux l-aktar affarijiet bażiċi x'jilbes, għadek tisma' lil min jgħid li spiċċa bit waħda quddiem u l-oħra wara. B'hekk, tant kemm ikun ftaqar, litteralment ikollu jitfa' id waħda quddiem u l-oħra wara biex jagħti l-partijiet privati tiegħu. Tlaqna issa nkomplu nisimgħu aktar tifsiriet interessanti tal-kelma fixxa. Però tiskanta sibt aktar tifsiriet marbutin mal-kelma fixxa. Waħda li kont nafa din pereżempju il-kelma fixxa tintuża wkoll bħala espressjoni f'logħba partikolari tal-karti li ħafna jirreferu għaliha bħala belladonna, ma nafx hekk hawnx min jirreferi għaliha b'xi isem ieħor, però fil-belladonna żgur di tintlab xi bejn tnejn in-nies jew aktar tajjeb u tintuża l-espressjoni fixxa meta xi ħadd iwaddab karta. Tajjeb u ieħor ikollu l-istess karta isu speċi ta' bħal meta konna nilagħbu logħba sneb. Ikollok l-istess karta, tajt fixxa u tieħu l-karti u allura tixbor aktar punti. Tajjeb, tifsir oħra li tija Erin Saraċinonglot hija id-dar ta' karta tal-logħob jew stampa
li it-tfal itajru minn fuq subajhom f'xi logħbiet li kienu jilagħbu. Jiena niftakarni meta konna żgħar, kienu konna l-kupuni u x'veru naħa minnhom minn daw il-kupuni kien ikun fih stampa, in-naħa l-oħra kienet tkun l-istess tal-kupuni kollha. Konna ntajruhom minn fuq subajna, konna ngħidu wiċċ jew ġejjen. Jekk inti tajt wiċċ dak li jiġu bl-istampa toħodhom il-ġejjen imbagħad jilab ta' warajk. Issa skont Erin Seraċinonglot dik in-naħa fejn ma jkunx hemm l-istampa ma tkun dar l-istampa tajjeb tal-karta dik jagħdula fixxa wkoll. Akkulina jagħti tifsir oħra tal-kelma fixxa u jgħid li din hija ċ-ċappetta li sservi biex tiftaħ il-bieba żgħira ta' tieqa. Hawn ċertu twieqi li jkollhom dik il-bieba żgħira, dik ix-xater wara, u Akkulina jgħid li ċ-ċappetta ta' din il-bieba żgħira ta' tieqa tissejjaħ ukoll fixxa. U l-aħħar tifsira tal-kelma fixxa qed hija insibuha fid-dizzjonarju ta' Falzon li jirreferi għad-dizzjonarju ta' Magri. Magri jgħid li l-kelma semaħħa għawdex. U għawdex semaħħa bit-tifsira ta' tip ta' ftira. U fil-fatt De Soldanis fid-dizzjonarju tiegħu id-damma li kitbu lejn nofs is-seklu 18 isemmi wkoll din il-kelma fixxa. Kien titfittex fid-dizzjonarju fixxa ħajbatek fil-kelma fil-lemma fexxa. U li jista' jkun hija l-istess kelma, tajjeb. U f'dan is-sens però jtiegħu wkoll De Soldanis fis-sens ta' ftira u jagħti wkoll il-mod kif kienet issir din it-tip ta' ftira. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daq